Il-gazzetta kulħadd żvelat kif il-kap caretaker nazzjonalista Bernard Grech qed jintensifika l-kampanja tiegħu biex bħala s-suċċessur tiegħu ikollu lil Elix Borg. Jirriżulta li Grech ma jistax jaċċetta li jaf jispiċċa jservi ta' deputat taħt Adrian Delija meta kienu stess li lil Delija ħadlu postu. Għal Grech din tkun umiljazzjoni kbira. Il-kulħadd irrappurtat kif kien Grech innifsu flimkien ma' Ray Bezzina li ħeġġew lil Borg jittradixxi lil Delija u joħroġlu għall-kap. Grech kien iltaqa' ma' Borg wara l-aħħar Kunsill Ġenerali Nazzjonalista u Bezzina ltaqa' miegħu dakinhar ukoll f'ħanut tal-kafè fil-Ħamrun. Issa Grech u n-nies tiegħu qed isaħħu l-kampanja tagħhom favur Borg. Fost in-nies li qed jgħinu lil Borg hemm Wistin Vella tal-Imġar, attivist nazzjonalista magħruf ħaġa waħda ma' Grech li qatt ma ġab lil Delija. Hemm ukoll deputati viċin Grech u li qatt ma ġabu lil Delija. Fost dawn hemm Ryan Kallus u Yves Borg Bonello flimkien ma' Bernice Bonello, l-arusa ta' Elix Borg. Tony Bezzina, deputat fuq il-5 distrett elettorali, ukoll qed jaħdem għal Elix Borg u niesu qed jagħmlu l-istess. Nies oħra ġewwa d-Dar Ċentrali Nazzjonalista bħal huma Envin Bartolo, kunsillier nazzjonalista fil-Mellieħa, magħruf għalkemm kienu għadu feroċi kontra Delija. Bħalu hemm mellieħija oħra Mej Bartolo, receptionist id-Dar Ċentrali li qed taħdem għal Borg. Favur Borg ukoll flimkien ma' Bernard Grech hemm il-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Perċi Kalaxxone u l-familja tiegħu. Jirriżulta li anke l-Kunsillier Nazzjonalista ta' Birkirkara Maurizio Gawċi, persuna viċin ħafna ta' Bernard Grech, qed jaħdem kemm jiflaħ għal Borg. Perċimes favur Borg hemm Beppe Fenekadami mhux għax għandu fiduċja f'Borg, imma x'akkosta kollox mhux lest jerġa' jara li rivali ewlieni tiegħu Adrian Delija, kap nazzjonalista.